Proprjetà pubblika li bħalissa tinsab taħt ir-responsabilità tal-Awtorità tal-Artijiet se tinbidel f'dar ġdida fejn jitrawhem talent mużikali ġdid. Dan wara li din il-proprjetà ġiet ittrasferita b'titolu ta' kera lill-Laqda Mużikali Sant'Elena f'Birkirkara biex tintuża għal tagħlim ta' mużika bl-aħlas lill-istudenti ġodda. Il-proprjetà tinsab fi Triq San Kostantin f'Birkirkara u l-kera ngħatat għal perjodu ta' 15-il sena. B'dan it-trasferiment l-Laqda se jkollha spazju apposta fejn tista' tkompli sservi l-komunità, b'mod speċjali liż-żgħażagħ b'taħriġ mużikali b'xejn. It-trasferiment ġie ffirmat mill-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella, mill-President tal-Laqda Mużikali Sant'Elena Anthony Saliba u mis-Segretarju tal-istess Laqda Antwan Borċ. Anthony Saliba spjega kif dan il-pass se jsaħħaħ il-ħidma edukattiva u kulturali tal-Laqda li hu President tagħha. Dan huwa żgur pass li lilna sejjenna sabiex inkomplu naqdu l-missjoni tagħna li mhix biss it-tagħlim tal-banda li hija primarja imma wkoll li nippruvaw nedukawhom b'mod aktar sħiħ ħalli meta jikbru jkomplu jagħmlu da xogħol volontarju għal ġid tal-komunità. Il-Ministru għall-Kultura u l-Artijiet Owen Bonnici spjega li dan it-trasferiment qed jagħti opportunità konkreta lil qaqdiet bħal-Laqda Mużikali Sant'Elena biex ikomplu jrawmu talent mużikali b'mod miftuħ u aċċessibbli għal kulħadd. Kommessi nkomplu ngħinu lis-soċjetajiet mużikali għax il-ġid li qed jagħmlu fost iż-żgħażagħ huwa wieħed kbir ħafna. Il-kelliema qablu li dan huwa investiment fiż-żgħażagħ u fil-futur kulturali ta' pajjiżna.